Sur President, nirringrazzjak li oġbok tilqa l-istedina tagħna li nagħmlu riflessjoni fid-daw tal-Vanġelu. Grazzi lilek. Naħseb illi tkun ħasra li xi ħadd minn ħutna il-Maltin ikollu bżonn fundamentali li ma jiġix sodisfatt minħabba raġunijiet finanzjarji. Pereżempju xi ħadd ikollu bżonn ta' kura għall-marda tiegħu u dik il-kura ma jkollux aċċess għaliha għaliex il-finanzi tiegħu ma jlaħqux. Jiena naqbel perfettament miegħek, jiena jidhirli li hu obbligu tagħna lkoll, xejn inqas minn obbligu ta' President, illi u kull min jista' illi jgħin lill-ajru. Għaliex l-ikbar valur huwa ċertament il-valur tal-imħabba, tas-solidarjetà li tħobb lill-ajrek. M'hemmx valuri kbar tal-fidi, naħu għal-moment il-fidi, dak hu l-ikbar valur kif naraħ jiena. U anke Ġesu jgħidilna illi min jemmen irid jagħti prova ta' twemmin tiegħu u tal-imħabba tiegħu. Solidarjetà. L-imħabba Sammaritana. L-imħabba Sammaritana li tgħin il-minu fil-bżonn. Interessanti li anke f'termini biex ngħidlek soċjali u ċivili diġà nitħaddu fuq solidarjetà. Ekku. F'termini teoloġiċi din tissejjaħ providenza. Għaliex Alla ħalaq ġid biżżejjed għal kulħadd. Hija wkoll naħseb ma nafx taqbilx miegħi, hija naħseb hija wkoll providenzjali li tipprovdi l-providenza wkoll. U għal fatt li aħna strumenti f'idejn Alla għal dawk li jemnu. Allura dak kollu li aħna nagħmlu huwa tramite bis-saħħa tagħna ma mhux dan li ma naqbilx miegħek inti pjaċir li għatta inti. Ġifieri imma mbagħad aħna rridu fil-missjoni, kulħadd fil-missjoni tiegħu kbir jew żgħir, illa li dak huwa l-obbligu ta' kulħadd. Li aħna meta naraw il-ħaddieħor li hu fil-bżonn, aħna rridu nkunu hemmhekk biex nagħtu spalla. U inti għamilt punt tajjeb ħafna illi l-ġid li hawn fid-dinja kollha hu biżżejjed biex jekk inqasam b'ġustizzja soċjali, distribuzzjoni tal-ġid b'mod eku, b'mod ġust, allura kulħadd għandu biex jgħix. Sfortunatament mhix hekk. Mhux dejjem. Jiġifieri aħna naħseb mill-aspett ċivili għandna l-istat assistenzjali. Il-welfare state illi huwa d-dover tiegħu huwa mezz kif iqassam biex ħadd ma jiġi nieqes. Imma mhux biżżejjed, però għandna xi ħaġa oħra illi taqa' taħt ir-responsabilità diretta tiegħek, Sur President, illi hija l-Community Chest Fund. Ekku. Iktar forsi se nitkellem fuq il-Community Chest Fund, kif qed tajjeb inti għandek l-istat li jipprovdi, però mhuwiex biżżejjed u hawn fejn jitlu l-NGOs. Għaw fejn jitlu dal-laqdiet, dal-volontiera, u incidentalment qed niċċelebraw is-sena tal-volontiera, tal-volontarjat, fejn jissupplementaw, jassistu, jgħinu fejn il-gvern ma jasalx. U ħafna drabi l-qalb ġeneruża u d-dedikazzjoni tal-volontiera, s-servizz li jagħtu huma, normalment ma jtux l-impjegati, li huma impjegati, ġifieri għandek hemmhekk inti supplement b'saħħtu qawwi kif għandna aħna pereżempju bħala Community Chest Fund, illi qegħdin hemmhekk grupp ta' volontiera li ninġabru flimkien, norganizzaw attivitajiet flimkien, semmejt il-każ l-ewwel inti tal-Mart, każ speċifiku. Propju dal-ġranet aħna kellna każ il-gvern l-awtoritajiet Maltin għandu arranġamenti ma' sptarijiet Ingliżi biex ċertu mart akut jintbagħat l-Ingilterra u jsiru l-operazzjonijiet. Hemmhekk il-familjari jridu jiġu assistiti. Il-gvern ma jipprovdix għalihom, hemm fejn nitlu aħna biex nipprovdu għalihom. Però kellna każ dal-aħħar illi l-operazzjoni ma tistax issir l-Ingilterra u l-awtoritajiet Ingliżi għalunna illi l-aħjar post fejn issir hija fl-Iżrael. Il-gvern m'għandux dal-arranġament mal-Iżrael, il-familja ma tistax tasal. Hemmhekk min irid jgħin. U hemmhekk fejn jidħol il-każ ta' għajnuna min-naħa tal-Community Chest Fund li tibgħat din it-tfajla ta' 15-il sena biex tagħmel l-operazzjoni li hemm bżonn. Jien qed nimmaġina, Sur President, li din il-familja li kienet iffaċċjata b'dil problema ta' Mart, forsi marret quddiem Alla u qalt lu mulej jgħinni. Imbagħad tisma' li l-Presidenza permezz tal-Community Chest Fund satejna, mhux providenza. Ekku, providenza. Għax kif qatt inti tajjeb, Alla
iqassam il-ġid permezz tagħna stess. Strumenti fidejha. Strumenti fidejha. Waħedna maħniex aħna li nemnu, waħedna maħna kapaċi nagħmlu xejn. U għalhekk huwa tajjeb aħna li kulħadd narġa' ngħid jiena mill-kbir sa żgħir jifhem il-missjoni tiegħu fil-ħajja x'inhi, jifhem dal-valur li aħna ngħinu lil proxmu tagħna u b'dan il-mod tieħu l-ikbar sodisfazzjon inti stess. U forsi l-Presidenza jekk tippermetti li dan l-iktar ħaġa li għalmitni jiena, għalmitni nara faħjar min hi s-soċjetà tagħna, se jindem għamilta man-nies kif taf. Pero tiskanta mbagħad kemm jonqos kemm tara pockets ta' nies fis-soċjetà tagħna illi qabel ma kontx narhom u tħoss mill-viċin il-bżonnijiet tagħhom. Jiena naħseb kif jikkontribwixxi il-poplu tagħna n-nies tagħna fil-Community Chest Fund huwa sinjal ċar ta' kif taħdem il-Providenza tagħna permezz tagħna l-bnedmin. Ekku, vera. Jiġifieri inti tista' titħaddet fuq għax meta tagħmel appell Alla jbierek. Ringrazzja l-Bambi. Il-poplu tagħna jkun ġeneruż. Jien għadni f'moħħi għandi mara illi waqt il-kampanja tal-Istrina alla volja ma tistax dil-mara qalet imma dik xi ħaġa żgħira rrid nagħtiha. Għax ma rridx inkun jien li ma nagħtix biss. U għalhekk preċiż li tajt għalhekk kien ħafna importanti illi dal-valur inħalluh jiddi u jixal il-ħin kollu u ma nagħmlulux il-paraventu tar-regali kif kien qiegħed isir. Illi inti tagħti verament għax temmen f'dal-valur li inti tgħin lil ħaddieħor. Mhux għax qed tistenna li tirċievi xi ħaġa. Għalmenu minn din-dinja ma nistennew xejn li nirċievu lura. Però ċertament dak spikka fuq li spikka f'dal-aħħar. Inti poġġejta tajjeb għax probabbilment anke meta kien hemm ir-regali, il-poplu kien jagħti għax iħossi dmir li jagħti u jgħid il-ħaddieħor. Imma l-fatt li tneħħew ir-regali ħarġet iktar ċara. Ħarġet iktar ċara il-Providenza tagħna illi taħdem bejn l-bnedmin. U naħseb illi inti kif qed tajt ikollok tagħmilha ħafna man-nies, għandek minn dawn l-eżempji hekk tal-qalb tajba, ġeneruża, ħanina li ħafna drabi tkun frott tal-fidi tagħna wkoll tal-poplu tagħna. Eżattament, aħna jiena nħobb nenfasizza dal-punt. Aħna soċjetà ħanina. U mhux se naraw aħna xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna u niġbdulek l-attenzjoni kull mezz u inti tajt isma' jien mhux qiegħed lest biex nagħti anki mill-ftit li għandi. Ġifieri bħal tal-armla din li tat minn dak kollu li kellha. Anke l-ftit tagħha kien jott għax l-importanti huwa l-ħsieb mhux il-kemm, imma l-ħsieb li inti daħħalt idejk fil-but jew jekk ma tajtx fi flus, tajt fis-servizz tiegħek. Mort u tajt u għalhekk narġa' ngħid jiena l-opra kbira li għamlu l-għaddiet l-NGOs tagħna, illi l-volontira tagħna illi jersqu l-qudiem biex flimkien jgħinu ħalli jissupplementaw fejn ma jistgħux jaslu l-awtoritajiet u dik hija għajnuna imprezzabbli. Nalaq dan illi pajjiż viċin tagħna meta tgħidilhom li inti Malti jgħidulek mill-ewwel Malta ħanina. Impressjonanti. Malta ħanina. U dini, jalla dall-ispirtu sabiħ tal-poplu tagħna, spirtu ġeneruż, spirtu ta' mħabba, illi jmur oltre dik li hija sempliċiment solidarjetà, li naħseb jirrifletti il-fidi li għandna fil-Providenza, jibqa' sħiħ, anzi jikber fostna l-Maltin. U nawguralek, Sur President, illi kompli taħdem biex tidher il-Providenza tagħna fostna il-Maltin. Dak hu l-obbligu tagħna. Grazzi ħafna Fadi. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew ikun jobgħod lil wieħed u jħobb lil ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmell lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lil Alla u lil flus. Għalhekk ngħidilkom, tinkwetawx ruħkom għal ħajjitkom f'se tieklu jew x'tixorbu, anqas għal ġisimkom f'se tilbsu, jaqgħu il-ħajja mhijiex aqwa mill-ikel u l-ġisem aqwa mill-ilbies. Ħarsu lejn l-asafar tas-sema, la jiżirgħu u lanqas jaħżdu u lanqas igezzu fl-imħażen, u madankollu missierkom li hu fis-smawiet jitmagħhom. Intom ma tiswawx aktar minnhom?
U min minnkom bl-inkwiet kollu tiegħu se jseħħlu jtawwa l-omru imqar b'jum wieħed biss. U għall-ilbies, għalfejn tinkwetaw ruħkom. Ħarsu lejn il-ġilji tal-eliqi kif jikbru u la jitħabtu u lanqas jinġġu. Madankollu ngħidilkom anqas Salamun fil-glorja kollha tiegħu ma kien jilbes bħal wieħed minnhom. Mela jekk Alla jlibbes hekk imqar ħaxixa selvaġġa li llum hawn u għadha tinxteħed fil-forn, kemm aktar lilkom nies ta' fidi ċkejkna. Għalhekk toqgħodux tinkwetaw ruħkom u tgħidu x'se niklu, x'se nixorbu, x'se nilbsu, għax dawn huma kollha ħwejjeġ li jfittxuhom il-pagani. Imma missierkom li hu fis-smawiet jaf li dan kollu teħtiġuh. Mela fitxu l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla, u dan kollu jingħatalkom ukoll. Mela toqgħodux tħabblu raskom għall-għada, għax il-jum ta' għada iħabbel rasu huwa lih innifsu. Biżżejjed huwa l-jum it-taħbit tal-ġurnata.